Aja u Toja, immanka Zepp, Diesel u Toby. News.mt illum se jitratta dawn il-protagonisti li tista' ssibhom fl-SOS K9 Urban Search and Rescue. Dawn huma ismijiet importanti ħafna fejn tidħol it-tfittxija ta' persuni li jkollhom bżonn għajnuna. Ejja naraw dan is-servizz. Għalihom hija logħba li meta jsibu persuna jimbħu sakemm jiġi sidhom u jtihom il-ġugarell favorit tagħhom. Qed nitkellmu dwar il-klieb ta' SOS K9 Urban Search and Rescue li twaqfet inqas minn sena ilu bil-għan li tgħin f'każ ta' diżastri kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna. F'jum tipiku ta' taħriġ segwejna xi eżerċizzji bażiċi, nżul bil-kelb tul zipline u tiftixa għal persuni mitlufin. John Ġera spjegalna kif is-sena li għaddiet kien hemm l-idea li tinfetaħ sezzjoni tal-klieb li jfittxu n-nies, b'tim kwalifikat inkluż staff mediku biex iwettaq missjonijiet f'pajjiżna u lilin. SOS Malta aċċettat din l-istedina u grazzi għall-esperjenzi f'dan il-qasam u t-taħriġ f'dawn l-aħħar xhur qed jinkisbu r-riżultati. It-tim kollu huwa lest, jiġifieri għandna kollox ippakjat lest biex isifer. Biex nagħtu għajnuna fejn ikun hemm national disasters, nies maqbudin taħt tifrik jew nies mitlufin. Għandna 3 klieb li huma trenjati li jistgħu imorru fuq missjonijiet barra minn Malta għal daqstant it-tim huwa preparat. Tiġi l-kursità kif dawn il-klieb jieħdu it-taħriġ tagħhom. Spjegatilna aħjar Ġanin Tewma Castelletti. Meta jkunu puppies nibdew meta jkunu għadhom żgħar ħafna fuq obedience, affarijiet bażiċi. U bad kif jibdew jikbru bħal manna fil-każ ta' Zepp li huwa 4 xhur u nofs, eżempju nibdew fuq basic training biex jifhem il-logħba u x'għandna bżonn minn għandu. Imma din il-logħba kif taħdem? Il-kelb l-ewwel nibdew nistaħbew bil-ballun aħna għaxu ovvjament il-logħba tiegħu u li ħajfittex bniedem kif ovvjament ħajsibulna aħna ħanifirħu miegħu u għandu il-ballun. Ġifieri huwa qed jagħmel dak kollu biex hu ovvjament bad fl-aħħar nilagħbu miegħu u jieħu dak li ir-reward tiegħu. Tibda tistaħba inti bil-ballun stess, tibda isek tittiżjaħ naqra u fl-aħħar bad nibdew nagħmlu li jrid jinbaħ kif jinbaħ intu fit-toj. Fil-fatt stajna ninnutaw kif klieb imħarġa diġà isibu persuna biktar ħeffa u minnu fih jibdew jimbħu. Nebħa persistenti li ma tiqafx sakemm jingħata l-ġugarell. Fl-istess waqt klieb li għadhom żgħar u fil-bidu tat-taħriġ idumu iżjed biex jimbħu b'nebħa li tinstema' kważi inċerta. Dan f'taħriġ li jieħu bejn sena u sena u nofs. Il-bqija jiġi mill-esperjenza u l-prattika f'postijiet differenti. John Ġera għalilna li dawn is-salvataġġi jistgħu iseħħu f'kuntest urban f'każijiet ta' arar qawwija li waslu għal tiġrif ta' bini, terremoti u oħrajn. Hemm diversi, però aħna fejn jidħol persuna li jkun mitluf taħt it-terrapin, il-klieb tagħna jkunu preparati biex jagħtu l-għajnuna tagħhom. Minħabba l-periklu li jkun hemm is-sigurtà hija aspett importanti. Għalhekk SOS K9 jieħdu għadd ta' miżuri biex jassiguraw is-sigurtà tagħhom ilkoll, fosthom bid-drone li jintuża biex tkun osservata iż-żona minn fuq. Giuseppe Bonnici, l-uffiċjal responsabbli mis-sigurtà, spjegatilna fuq x'involvi xogħla. Jiena safety officer fejn nara li kull darba li noħorġu fuq nistgħu nsejħulha mission jew training nara kemm jista' jkun li l-erja kemm għall-klieb u kemm għal min ikun qiegħed jipparteċipa f'dak il-exercise għax meta nkun training ikun exercise ikun safe. Ġifieri prattikament nipprova naħseb hawn xaw li jista' jweġġa' dak li jkun biex dak li jkun ma jweġġax kemm il-kelb kemm il-persuna li tkun qed tieħu ħsieb il-kelb. Barra minn hekk fost affarijiet oħra flimkien mat-tim tiċċekkja li l-ekwipaġġament jibqa' sigur, taċċerta għandu x'jinbidel u tara x'hemm bżonn iżjed. Illum iżajna z-zipline, mela kodna maqtuwejn mill-art, qiegħed fuq harness, qiegħed fuq ħabel, ġifieri jekk inti m'intix żgura li l-ħabel tiegħek huwa tajjeb dak li jkun ma jħossux komdu. U fil-waqt li l-bnedmin ikunu libsin ħwejjeġ protettivi bħall-elmu, ingwanti, żraben tajbin, high vis u torċ, il-klieb ukoll għandhom harness apposta l fuq iż-zipline u iżjed. Pereżempju fejn konna qabel fil-gallerija kien hemm anke ħġiġ miksur. Aħna għandna żraben. Il-klieb bla żraben mela x'għamilna qabel ma tela l-kelb
we really made sure li il-ġiġ kollu ġi miknus fuq naħa waħda ħalli l-kelb ma jweġġax. Jista' jkun ukoll, pereżempju, li ġo ċertu każijiet il-kelb jintlebes il-booties biex il-paws ma jweġġawx. Allura inti għandek moħħok mistrieħ. It-tim issa lest biex jagħti semu f'każ ta' diżastri lil hinn minn xtutna. Saħansitra jekk il-vjaġġ isir bil-baħar imorru b'vanna apposta attrezzat b'kollox li ngħata lilhom minn SOS Malta. Dan kollu jagħmluh b'mod volontarju u b'imħabba li forsi tmur lil hinn minn dak li wieħed normalment jistenna. Però l-isfida u r-relazzjoni bejn il-membri tat-tim u l-klieb jagħtu l-enerġija biex il-ħidma tkompli sfiqa. Jiġifieri s-sodisfazzjon li jtik il-kelb meta isib il-persuna jibqa' jinbaħ u ma jitlaqx qed jindikalek li l-persuna jagħtem, plus meta tiftakar li hekk ikollu jsibu bniedem dak il-persuna li għad taħt it-tifrik mhux se jsibu kważi qatt sewwa u l-kelb isibu ftit minuti hemm is-sodisfazzjon tiegħu. Mill-protagonisti tal-SOS K9 ser nitkellmu issa dwar ġawra li wieħed jista' jara huwa utiela ir-Rabat. Qegħdin nitkellmu dwar każino notabile li l-eżistenza tiegħu kienet medda minħabba xi ħsarat li kien hemm fil-pedamenti. Iżda dan kollu qiegħed jinbidel grazzi għar-restawr li qiegħed jitwettaq mid-Direttorat tar-Restawr. Ejja naraw. Għal diversi snin drajni dawra b'ammont konsiderevoli ta' scaffoldings. Diversi turisti jistaqsu għal xiex servit fil-passat u għalfejn tinsab mitluqa. Qed nirreferu għal każino notabile, dik il-binja li tinsab fit-tela tas-Saqqajja u li żgur li ħafna għaddew minn ħdejha xi jum jew ieħor. L-inġinier Paulson Webster, l-istess inġinier li bena ir-Royal Opera House fil-Belt, kien ikkummissjonat biex jibni din il-binja li tlestiet fl-1887. L-iskop tagħha kien post fejn jiltaqgħu n-nobli tal-imdina, kif spjega s-sindku tal-imdina Peter Sant Manduka. Oriġinalment kien jisu klabb. Kienu jintaqgħu nek in-nies mill-imdina u kien jisu l-ewwel welfare ta' Malta, ovvjament qabel kien hemm il-welfare introduced tal-gvern. Kienu jintaqgħu jiddeċiedu pereżempju xi sponsorships biex jibgħatu n-nies sponsors barra minn Malta. Għal numru ta' snin saru diversi tentattivi biex jinkisbu fondi għal-restawr, iżda kien kollu għal xejn. Kien propju fil-bidu ta' Novembru tal-2014, meta s-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Ian Borg ħabbar li ġew allokati 400,000 euro għal-restawr tant bżonjus. Il-ħidma tar-restawr bdiet ftit tal-jemilu, ħidma li qed titwettaq mid-Direttorat tar-Restawr u mistennija li titlesta f'Ġunju li ġej. Il-ħsarat prinċipali kienu fil-pedamenti, kif spjegat il-perit Chanel Buzuttil. Trawla ħafna ħsarat minħabba il-pedamenti li għandha, id-djufija tal-pedamenti li huma pressopoko blat irqiq, blat qawwi, lejer ta' blat qawwi fuq it-tafal li minħabba l-movimenti ta' tafal minħabba il-kambjamenti fix-xitwa u fis-sajf dan isiru ħsara strutturali fuq il-binja. Każino notabile, binja tal-ewwel grad u li tgawdi minn xena mill-isbaħ mhuwiex post kbir. Fil-fatt kollox idur mal-kamra kbira prinċipali li wieħed isib hekk kif jidħol fil-post. Waqt il-proċess tar-restawr, l-arranġament intern mhux se jinbidel. L-istruttura tikkonsisti bejn wieħed f'kamra waħda kbira, u mbagħad hemm xi kmamar żgħar fil-ġnub f'taraġġ li jagħti għal fuq il-bejt, bathroom żgħira u speċi ta' jisa kitchenette żgħira. Ovvjament il-bejt mhijiex binja kbira, ma binja sabiħa ħafna u ġojjel żgħir. Wieħed jistaqsi x'kienet ir-raġuni li tpoġġew l-scaffoldings madwar il-binja kollha. Xi ħaġa li kerħet id-dera tagħha, però l-ħsieb warajha serva.
L-intervent kien sempliċement li użajna l-scaffolding innifsu biex nkunu nistaw nżommu maquda l-binja kemm jista' jkun qabel iktar jisirila iktar ħsarat minħabba l-moviment fil-pedamenti. Jider li serva dan il-pjan għax ma jidirx li kien hemm iktar ħsara fil-binja fil-waqt li żgur li l-pedamenti baqgħu jagħmlu l-movimenti tagħhom. L-istorja ta' Casino Notabile tibda fi żmien l-Imperu Ingliż, meta bdiet issir bidla fl-arkitettura. Kien żmien meta bdew deħlin l-hekk imsejjaħ stil neoklassiku u strutturi gotiċi. L-Imperu Ingliż rid juri l-preżenza tiegħu f'pajjiżna u bekk bena b'dan l-istil, b'Casino Notabile ikun xhieda ta' dan. Minkejja li ma' żmien il-pedamenti kienu l-iktar milquta, dan ġie riflessa ħansitra fl-istruttura. Kawża hija fil-pedamenti, però mbagħad ovvjament dan jiġu riflessi fil-binja, ġifieri kien hemm konsenturi kbar kif tista' tara anke warajja li għamlu li l-binja ma tkun stabbli u allura li għandha bżonn il-konsolidazzjoni fil-pedamenti biex tkun tista' tiġi stabilizzata l-binja stess. Apparti l-konsenturi kien hemm ukoll id-degradazzjoni li tiġri biż-żmien, xi ħaġa li wkoll qed tkun indirizzata biex Casino Notabile jingħata lura id-dera oriġinali li kellu iktar minn 120 sena ilu. L-intervent tar-restawr li qed isir jikkonsisti minn diversi partijiet. Bħalissa bħala restawr qed isiru xi provi ta' tindif biex hekk inkunu nafu bliema metodi għandna naħdmu ħafna drabi nibdew minn metodi delikati u mbagħad bil-mod il-mod ninsistu naqra fuq l-aggressività tagħhom dejjem nibqgħu fil-limiti tar-restawr ovvjament biex inkunu nafu li ma huma l-aħjar modi biex taħdem kemm fuq il-ġebellix u kemm fuq l-ornamentazzjoni. Fl-istess ħin qed isir id-dismantling ta' dik li ngħidula l-wash house aw isfel biex ikun jistgħu jsiru piles li jibqgħu diħlin ħafna l-isfel fit-tafal u minn hemm mill-piles isiru wkoll travu biex il-load tal-binja tkun tista' tintefa' fuq il-piles u hekk jiġu stabilizzati il-pedamenti. Minkejja li żarmat il-wash house jew kif inhi magħrufa aħjar bħala lajn tal-ħasselin, din ġiet innumerata biex wara li jsir ix-xogħol meħtieġ fuq il-pedamenti terġa' titpoġġa kif kienet. Biex hekk il-proġett ikun wieħed komplut u iktar wirt minn ta' missirijietna ikun preservat. Il-ħidma fil-Kamra tal-Aħbarijiet tkompli minn hawn ftit ieħor ser inkunu qegħdin inniedu proġett ġdid, proġetti li qegħdin naħdmu fuq bisħieħ. Intant infakkarkom li l-programmi kollha li xandarna sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube u l-paġna tagħna fuq Facebook il-ħin kollu aġġornata. Grazzi tal-li għal darb'oħra għażiltu l-programm news.mt. Infakkarkom illi wara dan il-programm tistgħu issegwu l-aħbarijiet. Lejli tajjeb.